Bir seriye daha derlik. İki de tasarı Jonathan Quits. Hanım Leo Concolla. Umuş listo şu hamis. Stalille kukol. Fazolu. Fazolu mu te vişta? Ekle. Da en son foil persona tiei. Şu cümül. Perdente. Şandım hazin. Sledi. Gebi dente. Manti omştur de studente diyak tavcığı. Aşil peşemir rasa dente. Ignorantes. Yanita. İçmi il kameras. Da sigurta? Hanif aluit cium. Surmaz. Melahnam nal kameras. Udanu asunt. Fu il pudur tiei. Jena raġel, ta' ċertu livell, oli fim? Tal-balalizmu. Balalizmu taf xie tfisser? Balalu. Ħatta saqsik. Kompli jaqlalu. Ġara, Sur Mars, bat li messaċ urġenti. Il-meravillos. Għaldejjem, Sabina. Antipatku għaldejjem. Grazzjas. Naċċetta wkoll, basta minn għandek. Biex il-korazon. Għaddew seba snin u xorta dek eħol. Insomma, arrivederci. Għax intom il-ġimaddiħla addios. Chiuso. U inti mxie, għandi posto kurfa. Komme, insiemes. Mnalla għettajgli. Tipatku. Awe, xliħa, isbolo. Għara kif se tagħmel, għamel miraklu biex terbaħlu l-quiz. Biex trid nerbaħlu l-quiz, biex? Biex trid, għara xi bżonn u mexxi. Isma' Robert, għaliex ma taqgħax żewġ klassijiet flimkien? U hekk forsi tiġbu l-qaxejn nies intelligenti. Proset, eh? Għadejha tajba. U l-altra cosa. Raġa' ġim ma tuff. Jiena smajt. Il-kwiet għat meċċeħint, bisbox. Non xedike, il-ħenġat l-ekoloġi. Ma l-level ta' mtipatija ma doffi dal-persona, ma laxmi fej ġiba. Hello. Kmini aktar mis-sortu? Iva, hi, edha kmini. Tisbat inżel ftit? Diċajtlik? Iva, għax għandi bżonn oħra ċello. Ma nistax ngħidlek aktar. Coming now. Naqbel, dal-waqt najdu l-kulħan. Xumma nħobbok. Ġarrun, ij, Milk Barnett. Pete, ju għandi għalfejn iġijin? U għabatu iċtri kollox bil-lant, teħpresta kollox, fint? U Lilja, dak ma xtrajt liġ dak id-drink li għetni, basta ħafna parola. Sorry, wahda. Sorry, signorina, xatli għax ma fimtekx. Id-drink, tiftakar? Iva, Pete, ċempel il-notar. Peter, il-segretarju tal-negozju tal-artijiet tiegħi. Iwa, Pete, ġatlek, ixtri 10 tomniet. Jew 10 acres. L-Ingliż.
jon kalla ishtri tenito, tomnito. L-Ispanjol. Għax fil-negozju trid tkun taf titkellem ħafna lingwija, tifhem? Por supuesto. Che ombre tan tonto. I love you too. Għaj kollen ħallik, Pit. Għaf titkellem bl-Ispanjol inti? Jien naf nitkellem ħafna lingwi, signorina. Jisna għandna xi ħaġa in common jiena inti. Jiena fl-Ispanjol minħabba traveling. U minħabba xogħol li kelli fil-passat. Traveling? I'm the right person for traveling. Jiena kont guida turistika. Anzi, kelli kumpanija tal-vjaġġar u tal-cruise liners. Interessante. Interessante mwe. Allora, mux ħajjar inkomplu dil-konverzazzjoni ġoxi ba? U meta? It-nej ma nistax. L-erba laqqas. Mamlu għas-sibt? Ok, miftamin. Ok. Ok, laħwa. Illum ma nixfin xnaħlu. Għanna missjoni kbira fuq spallejna. Can you speak to me in English, please? Isma ħi, sandokan. Għamil li pjaċi, rijek trit, tallem bil-Malti, jom kella dabbar rasek, sebx jom kien jihor, ok? I like your spirit, sir. So positive. Ara, guys. Wasal iż-żmien ta' prova. Iż-żmien li jenna nistennew. Fl-axħar wasal laqwa żmien. Das kemm il-u ġebija, Joseph, laqwa żmien għadu ġejk. Komedjant. Mela bħasidek il-giddim. Ser, sektu issa, għax illum serali! Għara xtamel, ta' fittixlu forsi għandu xullu ferver fuq uħa jgħamil għallum, Chuck Morris. Ejja, guys, illum għandkom bżon tkunu ma' qodin, għax. Għax laburisti, muxek? Jieqfu, ejja jtuni! Mela, fuġġi bil-qeda, ser, uni ġintik ħak, trit. Trit, battini kif, eh? Donna kien kwetat, ser, mus soltu. Tħabberra sek xejta, illum għuwa dalekink. Tinkwita xej fer, isma minni kollox jaddi, waħdu jaddi l-inkwit. Il-problema ila ħames snin fuqna. U flok il-problema solvit, jo naħseb, komplit żdiedek, fhemt? Ej li ftit, forsi nista' ngħinek, forsi nista' nserħek ftit, għax lili kemm il-darba serraħtni. Dik il-problema, hemm qed jiex tifhem. Għax serraħtni? Għala, laħu, it-kalmaw, memx fenik, kullħat iżom kan. Mela, bis-sere daħan kellimkom. Għaw xaħat minnkom li ġili i-parteċipa fi quiz. Għala, dear students, issa wasal iż-żmien tal-prova u tal-art. Kien għalilna Joseph qabel l-elezzjoni, kienx memori jiddaw. Jimporta ma nitkellmux politika, sir. Għandek raġun, għax qed infakkek, kux. Għan injora kaħjar. Għax, zir, rasim braż għal-lum edin. Mela, għan ibda bik. Surġino ġenju buġeja. Jena nistaqsi diversi mistoqsijiet. U jekk tirrispondi tajjeb, inti ħad iġi mażur fit-tim tal-iskola tal-Akademik Decathlon li fih ħajkun hemm ħafna kategoriji ta' suġġetti. Xiex! Tajjeb, mela nkomplu. X'kienu l-Beatles? Insetti, sir. Tajjeb, imma barra insetti kienu xi ħaġa oħra, x'kienu? Graham Shoot, bro. Ok, l-exercise diġà falla. Twani, barra mittin. Għalfejn it-tiġġikani, li qed tiskartani, għalfejn mittin tkaċċej. Għaxi, mhux se naqa' ngħid. Jgħu għandaħqu, sir. Ma tfix għalli se jkun nagħmlu rebbetilux. Chicken. Chicken, le. Chicken ma tgħidlix, fimt? Jiena l-lum ġejt ġol skola u jgħat nirrekja u jgħat noħodha mas-ser għax naf li ħanerbaħlu. U pause! Ħana la kompli, ħana la taf ġdejn. 2, 4, 6, 8. Mux ħaj ma kompli xej, għax taf se nirrispondi kink. Ok, mela, ħanibda bik u ħanistaqsi questions fuq il-prehistoria. U għadu attenti għax biħsib nilab il-kom ma moħkom. Nilab li ma fejtrit, eksesonerja sanik, serħi. Mal-kot ston, ok, ta' jie? Ixe ċita ventiva, għamil li lafbajta unokki. Iqaf, ejja, jent, bozza,
Tiġi tubu? Tiġi jindek, tiġi? Għax jinfimtek, il-raġel tal-bozza jiġi tubu, fint? Min kienu l-ewwel abitanti tad-dinja? Abbatini, x'għandhom x'jasmu kik? Minix nagħtik ħasek? Ejja, ser jien. Ser jien kont abbati ser jien. Titer, ara, ġino, bdejt li ħafna ħin, barra mettejn hi. Ma kellix dubju. Inti ġokondo, weġibni. L-ewwel ħlejja kienu mikroskopiċi. Bakterja, iva sew, u ma nixtieqx ninsa li sħabet infuq sew ukoll. Issa dejt intaf tgħid li kemm għandha żmien id-dinja. Bleżat, bleżat, ma nafx sew. Eh, mhux tiċċekkja lajn il-karkin. 4.5 billion. Ftit jew wis kemm għandi fil-kontijiet ta' Ġenevra. Ent, Pakistani. Jien Pakistani. Taf min kien Ruzar Briffa? Honnannu! Patistinu Briffa! Waħt innanna min kienet? Rosaria hi. Imwim ma nafix ta' għax dik kienet telqet l-innannu tiegħi. Miskin ħallitu jirabbi familja waħdu. U telqet għalhom it-triq bil-ħmara. Ja mara ħażinani! Minn fejn iġibhom dawn l-istejjer ma nafx. Aħseb lilek jaqbel li nżommok fittin. Ma nistax ngħid. Dak sigrit, sigrit tal-familja Lagana. Trademark tal-gilef imma. Ejja, naddu għal taħdejk, ħaġa kbira kollha suf. Nafa! Naġa! Għalik qed ngħid x'naġa naġa! Ejja, għażel kategorija. Films? Le, xriħa, films ma nrahomx, għax omi ma tħallinix, xriħa nagħti. Mużika? Le, għax bil-baqar ma nisma' xejn, xriħa, ma jħallux nisma'. Mu. Letteratura mondjali mela. Di, xriħa, letteratura mondjali. Ejja. Mela, tista' tgħidli minn kien Don Kixot? Ti ħafifa xriħa, ta' ħaddi bħalu jien, Don Kixot. Ħmar, xot, bilaċ. Mux fitti, naqqas. Zmamma, Zeppi, inti x'tagħżel? Le, ma nitkellimx, ja. Le, ma tistax ma titkellimx. Trid tagħżel suġġett fuq ix nistaqsik, hi. Mela, fuq is-sex. Le, ser, ta. Għal ma jfettilek x'istaqsik fuq is-da għaw x'mistħija x'kull waħda? Ħasra, qed ngħidlek saqsini fuq is-sex, lili. Le, ser, ta. Għal ma jfettilekx. Jekk ma saqsel ilu saqsel ilu kik. Jew lili, ser, hi. Mi, paġu tuwa. Paġu tuwa. Jew lili, ser. Ju. Xaħatta li tjibbilaw? Iġġar għam il-panniġirku. Zomni, sbi, għax ħajalluni, zomni! Xaħat prova jgħamil attentat fuq għajti. U biex? Ġebla. Għadbuli ġebla tal-qawi. U naqtuli eżat fil-ħabba tal-ponta tajnija. Biex, sir. Ah, forse l-arm, wrong number. Għamiltilkom da xej ta' drill biex nara xieġra. Rinesċa fuori pjan, eh? Insomma, issa il-ħin ta' Zeppi. Zepp, prepara ruħek għax jgħam mistoqsija fuq is-sex. Kollox nafsija, kollox għamilt vera l-għola tija jis-sex l-għola tija, hej! Ħammur sera xet nisti, ħammur il-barra. Ma tistax, Zeppi, taf tgħid li kemm il-darba fis-sena tagħmel sess. Fekruna? Ma la jen qaċċa darba mort ma fekruna, sija jaħsa. Kek n-nirrespon? Na, faċriħa. Tal-ilma darba, u tal-art darti. Proset, l-ura fit-tin, spi. Kemm tferħan? Mela nsejġ biċċa ta' nkwitanna fuq rasna. X'għandna? Għax f'moħħi qed jirreġistra xejn bħalissa. Li moħħok ma jirreġistra xejn ilna nafu. Ejva, iva, ħabba l-biċċa xogħol tal-kwiet, żux. Onestament ma tantx għandi fiduċja fit-tim li għandu xogħol. Għandi pjan. Pjan ħażin u korrott.
u li jistaj salvana minn din il-bicċa xogħol. Ħanajdulek. Biex ħirġa? Nisirqu l-iskript tal-quiz. Mbagħad. No. Aw ġew, aħna seri. Jew bil-fer, jew xejn. Mela bis-suf, la mhux bil-fer. Mela, wasal ħintijek l-ogħla. Films. Suġġett interessanti ħafna, eh? Tista' tgħidli min rebaħ l-iktar Oscars fl-istorja tal-ċinema? Nista' ngħidlek ma nafix. Lili saqsini x'ħaġa fuq it-tisir jew fuq il-kitarra. Okej, taf tgħidli min ivvinta l-kitarra? Il-kitarra? Izziju Paul ħieba ta' Bonzejra. U vvinta? Proset. Tajjeb ħafna. Barra mit-tim. Le, ta' barra mit-tim le, sera jgħidli xi ħaġa oħra, ħanurik. Għajja ti għacċansi uħra għaddemel! Proset, hej, zepp, kem inti edukat, x-livell ta' edukazzjoni għandek? Tajjeb, mela, għandi għacċansi uħor. Taf tgħid li min kiteb l-innu Malti? Malti? Le, Amerikan! Tara, serħi, ma nafux kif jista' jkun nafu jekk Amerikan. Maħġ biza, zeppi daħal wisq ġo fik. Ta' kif jafar? Jawet peċ, laħin ta' l-għara. Ma naf, zepp, hej, kif jaf kollox? Għax naħseb waħlilkom microchip fil-kamra tas-sodda. Ħażin għax jaf sema kollox, mela! Aħjar nitħaġ daw affarijiet li ma jitwemnux! Who is a crazy guy? How many people do you have in China? 1.4 billion. U mandkom xuħed bħalu żgur, ux vera? Yes, Mrs. Leah. Inti Rastafan, man. Love and peace. U mal-bajt għandek iċċis. Kemm inti bravo, madof. Kemm taf. Mhux għalek biss tajjeb ser biex jinsulta n-nies. Min għalek, tajjeb għalek ta' affarijiet jien. Per eżempju, Jean? Eżempju, kif nagħmel il-masking tape. U fejn? Maħalek! Jo kif naqlalek is-snin, wahda wahda minn arma tinduna kien. Sir, can you do something? It's like a jungle in here. It's absurd. Seriously, sir, I've never seen anything like this in the world. Only in Malta.com. Ti zono sta, isma hi, jekk ma jox bik xawaw, murlura lej pajizek, mux ġejta u għatti dandana u mana. Xkuri wahda. Uwejja, Terence, għalaqlu, come on. Ixkamu għanni nserħi jaqaw, għax għanda parflad laj se taqbes għalija u koll. Għavera sħuħt. Terence, Melis ħa taqba tissa, ħalli għaldik ta, toqx tajra bid-difetti. Can someone tell me what the matter is here? Nothing is wrong. He's Jirex bid-difettis. What? Soqġo bot. Terence għet jajt li għandek il-flad lajs dejjem mi xawlin. Oh my god, I should really go check my car. Għandek suffarina, waħdek suffarina, ħanqabba joint fil-klassi? Le, dik ħażina, illegali, qed jonqos issa drug lords. Ejja, gabba rasek, mhux postok Bob Manli, ejja hi. Kemm min bravu, illum waħdek tajta. Tiet tkun għalef biex tindun, ejja, postok. X'iġra għalek int? I want go home. Le, ejta. Toħx tikbi, don't cry. Eternis, moħsiba daċe, ejja, zomma, miħek għan naqam illa xaħġa, ejja. Ejja, int, jow di mandiċ flat lights, jow għax made in China mux tajbin, eh? Oh, woman, no cry. No, nija. No, woman, no cry. Everybody wants to see some. No. No, 100% sure. Very good. Proset, ejja, mela,
Mistoqsi joħra, min kien il-kaptin tat-tim tal-jan meta rabaħ it-tazza tad-dinja fl-1982? Il-grande dinozof, il-portiere di sempre. Xi sfortuna, x'mettix ħażin. Mela, oħra, flimma epoka għex William Shakespeare? Twilet fl-Ingilterra fl-1564 ser u miet fl-1616. Prosek bħaldej. Ġewwa, ġofna. Mela, min jaf jgħidi li mi l-ogħla montanja fid-dinja? Mount Everest fil-Himalajas, sir. Proset, tajjeb, oħra, min rebaħ l-iktar Oscars? Sir, 3 movies have won the same amount of Oscars. Ben-Hur, 1959, Titanic, 1997, and Lord of the Rings, The Return of the King, 2003. They all won 11 awards each. Kem inti brava, għaldi bjaw. Jiena mis-snin fajt miħak. Mela. Flima pajis, insibu l-aktar ammont ta' ram. Ram, ramla ta' zejtun, sir. Ram, iġifiri koper. Koper? Gino tana kellu wahda qabel il-lada, kink. Ereditarja, kink. Gino, feqiet li strejt ta' ġibilta. Ma nax, kink. Tiċiġa bla moħ. Sir! L-istretta ġibilta ma nax fejnu, ma l-istretta bejsninu na fejnu, jena kink. Paċoċuwa, you're next. What is the capital city of Japan? Oh, I'm Chinese, I'm not Japanese. I don't know that. Machi mamma. Tokyo, sir. I used to live there during my modeling / acting days. Ma toċ, ħan saqsi koħra. Irrispondi li bil-Malti, fimt? Uddim kolħat tnejlek. Kem jiġu tnej u tnej? Speak to me in English so that I can understand. Ħażina, barra mit-tim! Ejja, l-aħħar mistoqsija l-aħwa. Mistoqsija fuq it-temp, mistoqsija meteoroloġika. Inti tifhem fit-temp, ġieli qrajtom. Tini tini u paxxini u kemm taqbel ma? M'għandix għal fejn nisma' kollu. Weġibni għal din. Fejn għamlet l-ikbar tromba? Hi bejsa għek hi sir Hurricane Shriha. Hi, qaf naqra. Wow, sir, hi. Enta kan li tromba tittara tal-iljum fanta. Mil-kulturi smajtum jajtum, lek? Si! Xinti ta'amilaw? Xanajdlek, jini niprofu naqdik minn fuq il-mobil, mestajċ, biex nafżak li jina mu jissan kun id-dar il-lum, allora ġejt nġiblek iċwivet, għax ħallejtum warajk. Xie ċwivet, si, ċwivet ti għedin fil-but. Asħaq il-kedda liħat, jaħasra. U għajma maġġara xej, xej xej jednara naqra l-dil-bicċa fil-it-steak. Kif takarni lili? U kif nista ninsik li da kien? Kim min tħelu baj kif takarni xaklim? Ġada l-irs, naħseb t-tinżil l-pressjoni ħajti naħas bħazin. Maġara xejn jien għandi kors fil-mouth-to-mouth. Sir, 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 pressjoni. Iċċa, sir, għedfotinna l-tinnik, ċejni nissi. Taħajt, int għandek il-megi, għallini forsi nam biex id-arba jien. Aw, xirru jġri? Xirru jġri, ja? Aw, int, minni? Aw, int kif? Kwasi l-esti, kwasi l-esti, surma. Jina tzija l-omza, it-tzija ta' Terins. Naħseb il-li ġejt biex tara situazzjoni, u xek, surma. A propositu. Kif me kif, a propositu. Xriħa, xamil, inti l-studenti jazildom għal-kwiz? Iva, kwasi l-est, ħanażil miż-żoġ klassijiet. Tajjeb, għax jien ġitni edeja brillanti. Se nilabu naqra derti. Imma jiena lest li biex insalva jien. Issalva jien. U salva l-klassi jien lest nagħmel kollox. Dej, iktar minn dawn li qed ipossibbli. Drops are falling from your Spanish eyes. Well, hi. Hi. Yo, mayet. Good evening. A bit late, don't you think? No, late. No, no. Le, mush late in tehefil. He neda. Good time, mush. Okay. Nice shirt, Ted. Grazie. Thanks.
Yes, nice. Oh. Issa xtrajta. Nice. Nice hair. Isu pavaljon xarek. Brightest color. Very nice, eh? Jixel. Isek lamp. Lampa. Bill P. Well, if you say so. Mela, nordnaw xi ħaġa x'nixorbu? Xi tħobb? Qed idoq il-mobile. Qed tisma' mobile idoq. What? Qed idoq il-mobile. What? Tsok ġobot bil-Malti. Mobile ċempi lajtes to me. I don't hear anything. Ma tnisma' xejn. Nadda fidnejk. No, because it's on vibration. In French. Vibration in UK. Vibrante in Italy. Oh, bil-Malti. Jivvibrate, ja, qalbi. Ħajkolli nieħdu għax it's from Brussels with 445 number start. That's interesting. Iva, hekk jismu. Hello, Mr. Interesting. How may I help you? All right. All right. Is the not action kin? Yes, I go. Jaina xaw? I want to drink. Ija. Ara, wasalt fl-aħħar. Wasalt dak id-drink li lek twedni. Ija, bilha. Sen ġib lek doppju. Awnu, volevu id-drinks. Grazias. Ija, kismu drink. Grazias. No. Grazias, fisser grazie bl-Ispanjol. Ija, jina nafa bil-Taljan, bil-Ġermaniż, bl-Ungeriż, bix-tri. Mhux isser nitkellmu allura? Tieni ċans, ħanaħseb ftit. Nitkellmu fuq il-moda, le nitkellmu fuq iż-żejt tal-Vant Mofsani. Le ħjalle. Nitkellmu fuq il-politika, u le ma semmux il-politiċi. Traveli. Iva, fejn mort l-aħħar? L-istar, wiċ il-fuq fuq xi sodda. Ejja, tieni naqa ċans. Ħares lem, mara. U stenni niftit, ta? Paħares lem, paħares lem, tħares lem. Issa niġi, minuta, anzi nofs. Kollox okej. Ija, yes, because u daw ta' Brussels idej u lek iċċir mellis inkollu iċemplu hi. Who? The Who? Dak kien band mustaċċun, The Who, kienu joġbuni? Who iġifiri min? Min ċempille? Who iġifiri min? Min iġifiri Who? Min? Naħseb tafu iddi. François Mitterrand. MEP Malti. So you're into politics? Of course, yes, so. But keep it down, eh? Shhh, jaċ. Jena ġili ħriċt maġiċ partiti. F'daq, et tifem daqs kemmin tajjeb. U bejnieta, jena ġili meċċejt kampanja minn taħt. Jiderħat iħor u kum meċċejta jien. Et tifem? Shhh, jaċ. Isman iċ. Wow, dating a politician. So, Mr. MEP, x'set offrili? You can afford it. I plan on ordering the most expensive wine on the menu. Expensive? Ija, ħana jattu għal menu. Garzon, garzon, garzon. See, okay? Okay, you're looking a bit antsy. Nancy, Nancy kienet toqgħod warajna, ajwa. Kella t-tifel tagħha Tonino, ibiħħ il-bajt. Problems! Problems! Xenu? Bro,
problems. Back pocket, ħadhom il-kartiera, jew għad li ma nafx, serqoni, ħallin, ħallin tal-bar. Kartiera laqgħa tempen ħadhom il-kartiera. Sekke ma bdajt għajnejja, ħadhom il-kartiera. X'ha nagħmel? Ara x'ħat għamel imur sejba għax jien għandi l-ġuħ. I plan on ordering the most expensive steak on the menu. Come to Delhi, ragazzi, sono tremendo. Cin-cin. Me la esci cinese, jeb cin-cin. No, no, cin-cin, ia toast. Ija, mela mill-li ċinċin, perżutu ġobon u baskatu l-fi. Kemmint funny, vera għetni hu għos. Il-mami jekkiret tajli, jina l-middil name tijaj funny, Teddy Funny Lagana. Għanda raġun, għan ejdi. Ara xem! Hey, Manuel, Peter, Tony! Mux narfek, ta' għajt li xaħġ uħra. Għet tarafni. Ne, sorry, għax jgħaddu ċali. Jennifer, na ta'. Wasset tarfek, orraħi Jennifer. Jena, wahda kijat. Mela, wahdi solo. Le. Mandisha. Oh, where is he? I'm never coming back to this place ever again. Look, as it drinks mahalas yabba merti. Pretend you're happy when you're blue. What on earth do drink? No. Ija kont ħassart bejtaj li. Mela, ma tnix arusa. Vera, anka jenta separajt minn mal-mara. Ħallejt il-4 miljoni u ħallejt il-villa l-Madlina. Issa xtrajtaw, għadda xej ta' bar. Temmu ħelu, ejna dudlin. Mux issa, mbaħtina ħagwara. Isma lawent. Ġara, dil isma lawent ma tanċoċ bitni, eh? Taf bimbaħti? U għalli l-mużġej, għal-kwitz? Nanti, sku, kella problema bil-peacemaker, miskina, mużġej, għajwa, għalli. Ellis, l-Amerikana. Għalti l-ħarġek maċaħat minn tal-klassi. U tantu għammil, l-ħal bizġabela drink, tanti d-dejqed li tal-edlem. Xarru kaza, ma nafx kif għadhom jizistu daw it-tip ta' nisi. Miegħek ħarġek l-Amerikana, għalti u d-dalu dejta. Ma nafx fuq xi xed titkellem. Insomma, Kanadiża. Kanadiża? Hemm differenza, oh, imxi għamil Kanadiża sal-Amerika. Ħamma daw, insomma. Imxi l-ġewwa, jimxi l-ġewwa. Jien ser nistennikaw, għax illum m'għandi x'ngħidlek. Okej, issa poġġi x'imkien, għax illum importanti li nikkonċentra. Imma moħħok hemm. Ħalli fini. Sawat li Marko għandi. Jabbos jitfaq jadba waħda żgħira. Metlekx jien dak Buġarrun mill-Barnett. Buġarrun x'inhu? Ej, il-Kanadiża fejn qiegħda? Il-Kanadiża mhux ġejja minħabba xi ħadd, ħajkonna nbidlu l-pjan. Ħallejtkom jien. Maestro, inti għalli jista' jkun għandha bżonni? Tagħmel li xejjed, ma tmux torqod il-tana minn flokhom. Ejja, mexxili. Ma vabbè. Il-computer fidejku? Ħalli fidi. Signori u signori, nilqawkom għal din l-aħħar avveniment tas-sena.
il-quiz tal-intelligenza. Qabel nibdew, għaw xi ħadd li jrid jgħid xi ħaġa? Lil dawk kollha preżenti jew wara din is-serata aħna biss nibqgħu neżistu. Salut! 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 Mela, tim A huwa t-tim tas-sur Xrieħa fil-waqt li tim B huwa t-tim tas-sur Katkuti. Ir-regoli huma sempliċi. Kulħadd jista' jbiddel il-partiċipanti kif jaqbillu. Allura nistgħu ngħidu li hemm roster. Roster jgħidulu, kamoċ! Le, Jean, roster jgħidulu. Qed ngħidlek roster jgħidulu t'meridix! Bah, voi. Għandek raġun ta' kelli żbaljien roster jgħidulu. Tara, tara kif għandi raġun kemm sirt intelligenti kemm jien bravu! Ejja kink tal-familja kollha wedding! Issa mlejtna bil-kuraġġ. Mela ħanibdew. L-ewwel mistoqsija. L-tim ta' Katkuti. Liema hija l-akbar muntanja fid-dinja? A. Everest, B. Etna, jew C. Annapurna. Mount Everest boli ta' 29,000 feet. Risposta tajba. Naddu issa l-tim Xrieħa. Ejja, issa moħnem, ta', kuraġġ. Min iġġielet fil-gwerra tal-Vjetnam? Ġokondo, tismani. Ġokondo. Ġokondo. Aħwint, ħaffif. Il-wuta mhux tajjeb. Eh! Abowt, abowt, m'għandniex internet. Miss Borch, aħna mhux suppost għandna l-multiple choice. Le, ta, m'hawnx multiple choice. Eh, hekk ir-regoli. Once again. Min iġġielet fil-gwerra tal-Vjetnam? Robert, m'għandniex internet, tfottejna. Mister, jeta, jessa nagħmilhom sinjal. Nafa kik! Ejja, Jean, għajdli, min iġġielet fil-gwerra tal-Vjetnam? Rambo kik! Ħażina, ġaħan, perdentes. Losers! Ħażina, għax! Xrin, għax xrin, jieġu settin, settin barri bħalek. 60 ħażina, ta, għax 20-20 għamlu 40. Imma naħseb nista' noddi lek tajba. Illa li hawnhekk m'għandix miktub jekkux fil-verità jew fil-film. Allura, saraq tagħha jien. Risposta hija tajba. Issa minnhom l-alla. Mela, tim Katkuti. Tidu tajduli min kien Tesla u x'ivvinta? Mela, Tesla kien inventur li vvinta l-AC, l-alternate current. Risposta tajba. Tim Xrieħa. Tidu tajduli fejn qiegħda il-black hole bil-Malti ngħidula t-toqba s-sewda. Għajdli żappif. Fejn qiegħda l-black hole? Mhux bil-mossi żeb. Tittajd li ċarru Todd, fejn qiegħda l-black hole? Maħi t-tabba ta' s-sunni ħasrat, mela għantri. Ħażina. Ħażin, ħażrat. Next, min kien Alexander the Great? Dak kien jiġu minni. Ħażina. Ne, vera, naħliflek, il-verità tnajt, minix nikdeb. Alessandro Magno kien l-ikbar konkwistatur mil-Maċedonja. Kien ħad dinja taħt ideħ dak iż-żmien mill-Ewropa sal-Indja. Risposta tajba. Next. Min kiteb A Tale of Two Cities? Charles Dickens. Risposta tajba. Albert Einstein. Risposta hija Abraham Lincoln. 4 July 1969. This song was released by the Beatles. Għandi bżonn nikkonċentra. U qed it-telfuni? Is-sit conference. Like a virgin. Speak to me.
Meta hi il-festa tal-Imnarja? I do not understand. Fid-29 ta' Ġunju. Tajba. Din hija mistoqsija kulinari. Ina fari, kulinari ta' s-sor, mhux hekk. Kulinari jiġifieri gastronomika. Dik nafa jien tal-ispazju. Jiġifieri fuq l-ikel. Mela, mela, min jaf kif jagħmel rep tat-tiġiġ? Kull fil-ħoddu kif inqum jiena naqbad qabda l-bajt, naqbes minn fuq ċint tal-ħajt. U t-tiġiġ għajna t-majt. Yeah! Ħażina. Nizvinak kemmet ignorant. Thank you. Thank you very much. Punta t-tim Ketkuti. Signori, issa wasanna għall-aħħar żewġ mistoqsijiet. Il-punteġġi jinsabu hekk. 75 punt għat-tim ta' Ketkuti fil-waqt li t-tim Xrieħa għandu 73 punt. Il-mistoqsija li jmiss hija fuq is-sess. Ih, mela ħan irbħu żgur hi, ħallu fida xi expert fuq dawn l-affarijiet. Kif jagħmlu s-sess iż-żrinċijiet? Issa jien naf m'għandx xi darba mort ma' żrinċ kull waħda. Weja Terence. Robert għandu żrinċ sabiħ, tiġ kemm hu ħelu. Veru ser! Tista' turjuli ż-żrinċ meta tkun tista'. Taf kemm hu kbir u taf kemm jaqmos il-fuq u l-isfuq. Aħħar li għad iflam! Ih, kemm int fast, ser! Joqgħod f'idejja! Uhi, fuq żewġ palita idejja. Afas sam benġlek! Iskut! Fattiq skandlu defla oqgħod hemm! X'jagħmlu r-razza ta' żrinċiet amplexus dik il-mistoqsija? Mhux nagħmlu ħakser! Risposta tajba! L-iż-żrinċiet amplexus jagħmlu s-sess billi jitanqu! Proset, William! Proset, proset! Ejja, ejja, proset! Ejja, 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 L-aħħar mistoqsija, min jarbaħ din se jmur rebbieħ id-dar. Qaddis inkollu, dawk li saru, dawk li qed iridu jsiru, idħlu għalina int. F'din is-sija ta' dlamijiet, jaħsam. La Vittoria, inostra! Attenzjoni, din il-mistoqsija fiha ftit minn kollox. Ġeografija. Mhux hekk. Reliġjon. Żgodi, isbaħ. U tradizzjoni. Għaxxaqt naħi. Min jaf jgħid li f'liema pajjiż fid-dinja jiċċelebraw il-festa ta' San Calogero. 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 Tamen. Bib, what's me? Xiexra għal jgħab sta' iħa. Dajt nifli si. Ta' femma. Ta' sabiju. Il-risposta, please, jom nkella tiġu eliminati. Ejja, Fakri ċento, fisqalija, fiex minn taċta ġunju. Proset, Spiro, risposta tajba. Tim Xrieħa, u għaktim rebbieħ. Dik iskonta. Għax timtilhom min-nar xi. Awa, boġarrow! Għax trejtu, għax jak trejtu, għab t-ġerra ma t-fajli t-izzar. Eħ, rajtu xerajt s-sur mas. Eħ, mis-sak t-spur, għalajt, what is wrong here? Aħħar, what is wrong? X'qatt għamlilkom il-papa? Iva, ej mit-tifla tiegħi. Lilkom, qatt mettilkom. Anka jen. Nice to meet you. Nice to meet you. Hi, Luca. Hi. Ah, you missed out a show. It was amazing. Yeah, we won. Yeah. Yeah, I'll see you tomorrow. Can't wait. Okay, bye. But for now,
is near enough. How I miss you and I miss you, Lana. And oh. Lana Rach, emunajdu. Megiti għaj, nikkonfronta għonajdlu. Emmara, għammura liħ. Ara, għandu ħara. Aħjar, essenajt il-Megi. Terġa tiġi għandi. Di okkazjoni tajba.